ħamsa ta' Sannunzio sul Prisio, eġ bej l-1817 u l-1836. Twilet f'dar f'ira f'Pesco, San Sonesco, Pescara, fl-Italja, minn ġenituri ta' ħajja verament nisranija. Semmew Nunzio f'ġieħ il-Lunzjata. Tilef l-missieru meta kellu 3 snin. 3 snin wara mietet ukoll ommu. Minħabba f'hekk, ta' 6 snin ġabritu magħha nantu Anna Rosa, mara twajba ta' ħajja reliġjuża li għalija il-quddies u r-rużarju ta' kuljum kienu l-ewwel u qabel kollox. Minn ħoġora beda jixrob l-ispiritwalità sempliċi u soda li tant kellu bżonn fil-mixja ta' ħajja li għalih kienet qed ħejjieh il-Providenza. Nantu mietet meta hu kien għadu malaqx is-7 snin. U għalhekk Nunzio mar jgħix ma' tiegħu ħaddiet li kien qiebes ħafna miegħu. Kien iħadmu ħafna, isawtu, kien ikollu joqgħod fil-kantina jiġbed il-minfaħ tal-forġa u xi drabi idejh imtlew bid-demm. Imma fost dan kollu Nunzio kien isiq faraġ fit-talb u wasal biex iġarrab lena fid-dbatija. Bil-kemm kien jiekol sa jiġba, saħtu bdiet sejra lura, irkobtu bdiet tintefaħ sa waslet biex infetħitlu ferita u ma kienx jista' jimxi u kellu huwa stess jagħmel krozza. Nunzio kien jinġabar fit-talb u joffri d-dbatijiet għall-midinbin. Meta ndbat l-isptar, it-tobba qatawa li ma kienx hemm fejqana lih, u għalhekk reġa ndbat lura d-dar fej kellu jgħix taħt il-kefrija ta' tsijuh li kien bniedem ta' qalbibsa. Imma tsijuh ieħor li kien jinsab Napli talab li l-Kurunel Karl li beda jinteressa ruħu minn sażuh u dan ħaseb biex iġibu fil-belt ta' Napli u bagħtu l-ewwel fisptar mbagħad ġabru miegħu fid-dar tiegħu stess. Nunzio kien ilu jixtieq li jsir saċerdot u li jidħol f'kunvent fejn seta' jinġabar iżjed fit-talb u l-meditazzjoni. Imma xewqtu ma ġietx mitmuma għax il-Mart qarrab il-mewt tiegħu. Huwa miet fil-5 ta' Mejju tas-sena 1836 meta kellu 19-il sena u 22 ġurnata. Il-Papa Beatu Paolo VI iddikjara lil Nunzio sul Prisio beatu fl-1 ta' Diċembru tas-sena 1963 u l-Papa Franġisku ikkanonizzah fl-14 ta' Ottubru tas-sena 218. San Nunzio sul Prisio kien iħobb spiss jitkellem fuq il-ġenna u lil kull min kien jagħmilu xi pjaċir il-grazzi tiegħu kienet tkun lankun il-ġenna niftakar fih u nitlob għalik. L-aħħar ħaġa li talab qabel miet kien jili jagħtuh f'idejh il-kurċifiss u wara li rċieva l-aħħar sagramenti bħarstu imsamra fuq ix-xbija tal-Madonna tal-Grazzi lissen l-aħħar kelmiet tiegħu. Il-Madonna, araw kemmi sabiħa. Il-maġġoranza tal-qaddisin, mod speċjali dawk li bħal dan il-qaddis sażuh tal-lum id-dinja tagħhom fuq wiċċhom bl-aħrax, kien ħsiebhom fil-ġenna, kienu jgħixu bil-ħsieb tal-ġenna, u dan kien jagħtihom il-kuraġġ, il-faraġġ u l-qawwa biex jaffaċċjaw kull taħbit. Minħabba l-ħsieb tal-ġenna, kuljum bid-dbatijietu kien iġib miegħu it-tama, tama ta' ħajja oħra, tal-vera ħajja fejn id-dbatija li nkunu sofrejna batitudni nisranija tissarra fi ħlas kbir. Il-Papa Franġisku fl-omelija tas-solennità ta' Kristu Sultan fl-24 ta' Novembru tas-sena 2013 qal hekk. Kristu huwa ċ-ċentru tal-istorja tal-umanità. U wkoll iċ-ċentru tal-istorja ta' kull bniedem. Lilu nistgħu nirreferu il-ferħat u t-tamiet tagħna, in-niket u d-dwejjaq tagħna li bihom hija maġuna ħajjitna.
Meta Ġesù huwa ċ-ċentru tagħna, il-mumenti wkoll l-aktar imdalma tal-eżistenza jiġu imdawla u jagħtina tama. Kif seħ għall-ħallil it-tajjeb li nintaqgħu miegħu fl-Evanġelju? Waqt li l-oħrajn kollha iduru lejn Ġesù b'disprezz, jekk inti Kristu ir-Re Messija, salva lilek innifsek u inżel mis-salib. Dak il-bniedem li kien żbalja f'ħajtu fl-aħħar jitanna niedem ma' Ġesù mislub u jitolbu ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. Luqa kapitlu 23 vers 42 u Ġesù jwedu illum tkun fil-ġenna miegħi vers 43. Is-saltna tiegħu. Ġesù jlissem biss kelma ta' maħfra, mhux waħda ta' kundanna. U meta l-bniedem isib il-kuraġġ li jitlob maħfra, il-mulej ma jħalli qatt tintilef talba bħal din. Illum aħna wkoll nistgħu naħsbu fl-istorja tagħna, fil-mixja tagħna. Kull wieħed minna għandu l-istorja tiegħu, kull wieħed minna għandu wkoll l-iżbalji tiegħu, id-dnubiet tiegħu, il-mumenti ħinja tiegħu u l-mumenti mdalma. Jagħmlilna tajjeb dan il-jum naħsbu fl-istorja tagħna u nħarsu lejn Ġesù u minn qalbna nirrepetu bosta drabi imma minn qalbna fis-skiet kull wieħed minna ftakar fija mulej issa li qiegħed fis-saltna tiegħek. Ġesù, ftakar fija għax jien irrid insir tajjeb imma m'għandix qawwa ma nistax jiena midneb jiena midinba. Imma ftakar fija Ġesù, inti tista'. Ejjew nagħmluh dan ukoll kulħadd f'qalbu bosta drabi ftakar fija mulej, inti li jint fiċ-ċentru, inti li jint fis-saltna tiegħek. Il-weda ta' Ġesù lill-ħallil it-tajjeb tagħtina tama kbira, tgħidilna li l-grazzja ta' Alla hija dejjem aktar abbundanti mit-talba li tkun titennilu. Il-mulej jagħti dejjem aktar huwa wisq ġenerus, jagħti dejjem aktar minn dak li nitolbuh. Itolbu jiftakar fik u jwaslek fis-saltna tiegħu. Ġesù huwa propju ċ-ċentru tax-xewqat ta' ferħu ta' salvazzjoni. Immorru l-kull flimkien b'din it-talba f'din it-triq. U int tgħix kull ġurnata bil-ħsieb tal-ġenna li Alla wiegħed lil dawk li jduru lejh bindiema u li jgħixu dak li ikkmandana hu. Talba, Aziz sannunzio sul prizio, inti wett li meta tkun il-ġenna, titlob għal dawk li jkunu għadhom f'dan il-wiet ta' dmuħ. Nitolbuk għalhekk biex tiftakar fina l-koll biex b'talbek aħna wkoll nejxu din il-ħajja bil-ħsieb tal-ġenna li jfarraġna. Amen.